Wara li ħadd diversi pariri etiċi, morali u legali minn persuni kompetenti u wara proċess twil ta' riflessjoni u disċerniment, jien wasalt fil-kuxjenza tiegħi għad-deċiżjoni li niffirma dan l-att. Hekk qalet il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca fittra mibgħuta lill-Parlament li fiha tagħti raġunijiet għaliex ġiet kostretta tiffirma liġi li biha l-Gvern daħħal li friżar tal-embrjuni. Issa l-emendi proposti għaddew mill-proċess parlamentari u ġew approvati bil-vot finali fil-Parlament, il-liġi ntbatet quddiem il-President biex tiffirma. Fil-komunika l-Parlament jinsistiet li din id-deċiżjoni mhijiex kompromess etiku mal-femijiet sodi tagħha u mal-valuri personali tagħha dwar il-ħajja umana, il-familja u l-ġid sħiħ tat-tarbija mnisla. Colleiro Preca qalet li marbuta bil-Kostituzzjoni li taġixxi fuq il-parir tal-Gvern tal-ġurnata jew ta' Ministru tal-Gvern. Fl-istess nifs iżda qalet li l-fibra morali tal-Istat Malti titmermer jekk titlef ir-rispett lejn il-ħajja umana fl-istadji kollha tagħha.